Fuq medda inbis, ta' xarim biz bejn frar u april li għaddan tefqu 5 miljon euro brabta mal bini tal parlament il ġditi Dan fissel li bejn frar u april li media medja ta' 80 elf euro kull fuq il-parlament il ġditi Dan it tarif minn informazzjoni motija fl-axar ġimat fil-parlament. Is-xar li jadda' mis soqsijat deputat laburista Joe Mitzi kien intqalli safrar li spiza totali fuq il-proġett tal-parlament il ġdid kienet ta' 29 miljon euro. It-tnejn fela dal-mistoqsijuħrat ta' deputat laburista Norr Farrugia intqal il-li sal april l-spisa fuq il-proġett tal parlament il-ġdijt kienet laħqet l-34 miljon euro. Konferma li fuq medda ta' xarajn bis il-gvern nefaq 5 miljon euro fuq dan il-proġett jew medja ta' 80.000 euro kull-jum. Saddenet tant fil-parlamentu kol intqal il-Grand Harbor Generation Corporation korporazzjoni tal-gvern responsabbli mill-proġetti ta' Pepil Belt tal-Parlament il-ġdijt u ta' teatru bla saqaf għanda 33 miljon euro f-self mabbanek lokali brab ta' ma dawn il-proġetti. Ftit tal-ġemat jidu l-gvern waqqaf mekanizmu il-li permets tijaw fondi li sal-lum kien minn numru ta' kirjiet minn flok se jkunu għatjintu jintużaw flok tas s saxħa l-edukazzjoni jew it toro issa ser jibdew morru għal dawn il-proġetti.